Mulej Ġesu f'dal-ħin aħna rridu nduru lejk u nagħlulek daw il-persuni kollha li talbuna biex nitolbu għalihom f'dal-ħin mulej. Nitolbuk għal dik il-mara mulej Ġesu li għandha qalba mweġġa mulej sabiex inti tiqaf magħha. Tolbuk anke għal dik il-mara talbitna biex inti turi ħniena fil-familja tagħha u tkompli tkabbar fiha s-sens ta' familja. Nitolbuk mulej Ġesu anke għal familja ta' Franz u għal fejqan sħiħ tal-mara tiegħu. Għal dik il-mara mulej li titlob għal konverżjoni tal-membri tal-familja tagħha mulej Ġesu. Unka dik il-mara li muġuha b'ratrite mulej Ġesu f'dara. Nitolbuk mulej għal dawk li qalbu mal-Knisja Kattolika mal xi knejjes jew setet oħra mulej Ġesu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li jibatu mulej b'xi forma jew oħra ta' skruplu fil-ħajja tagħhom u li tibatu xi inġustizzja mulej Ġesu. Nitolbuk f'dal-ħin sabiex l-ispirtu tiegħek mulej jmiss il-qalb u l-ġisem ta' kull wieħed waħda minna. U nitolbuk mulej kun inti li tagħtina l-fejqan li għandna bżonn mulej fuq kull livell f'ħajjitna. Int mulej li mhux biss tfejjaqna mid-dbatija, imma anke tfejjaqna fid-dbatija. Nitolbok b'mod partikolari llum. Fejjaq il dawk mulej li mhumiex isibu l-ebda sens fid-dbatija tagħhom, li qataw qalbhom mulej Ġesu. Ħalli fik isibu l-kuraġġ kollu kif jingħataw kompletament, mhux biss lilek imma jingħataw il-ħutom oħrajn mulej, li d-dbatija tkun mument li tiftaħhom għal aktar imħabba fil-ħajja tagħhom. Inhom mulej jingħaqdu miegħek fuq is-salib u joffru ħajjithom għal konverżjonijiet, għal-qdusija tas-saċerdoti u tar-reliġjużi, għal-bżonnijiet tal-Knisja u tal-Papa. Nitolbuk mulej, ibda l-tbatija tagħna fil-glorja tiegħek u għatina l-grazzja mulej li ħajjitna anka fid-tbatija tkun dejjem imżejna b'nota ta' feraħ. Marija, nitolbuk sabiex inti tożna f'qalbek f'dal-ħin. Għadna ħaġa waħda ma' ibnik Ġesu kif int kont maquda miegħu fuq is-salib. Għallimna kif ma nħarsux lejn anfusna ma nħarsu lejh. Miegħu ninaqdu kompletament mal-Missier, ħalli ħajjitna tkun offerta waħda, ħajjitna tkun qotja waħda sieħa ta' mħabba li nħobbu l-xulxin tas-sew kif Ġesu ħabna u li ħabna sal-aħħar sal-mewt tas-salib. Amen. Xtaqna ġbrukum l-attenzjoni għal programm li jmiss li ħajkun programm partikolari dedikat għas-saċerdoti li jkunu għaddejjin b'xi forma ta' tbatija u għas-saċerdoti kollha tagħna minħabba li jkun il-programm ta' qabel ħames ix-xirka għalhekk nixtiequ nħeġġu lilkom is-semmija li anke tħajru saċerdoti biex is-sibt li ġej jekk jixtiequ jsegwu tal-programm u minn issa nħeġġukom biex nibdew nitolbu għall-programm li jmiss u għas-saċerdoti tagħna. U bekk is-semmija wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor mis-sensiela Fewġa ta' Faraġ. Għal darbohra nirringrazzja lilek, Brother Hayden u lil Godwin li dejjem jieħu ħsieb il-parti teknika ta' dan il-programm. Nirringrazzja lil kull min ipparteċipa permezz tat-telefons kif ukoll tal-SMSs u lil kull min segwina. Fakkarkom li repetizzjoni ta' dan il-programm jixxandru għada l-ħadd fl-4 ta' wara nofsinhar kif ukoll sbieħ l-4 fl-4 u nofs ta' filgħodu. Il-ħsieb li se nagħlaq bih illum huwa ta' San Pawl tas-Salib. Aqbad fidejk il-kurċifiss imqaddes. Buslu l-pjagi bimħabba kbira u jitolbu jagħmillek prietka. Dak li x-xewk, l-imsiemer u d-demm għandhom xi jgħidulek oqgħod isimgħu. Tkun għalik l-isbaħ prietka. Il-paċi magħkom.